Bl-imħabba naslu. Hija din it-tema l-maratona ta' 12-il siegħa li nhar il-Ħadd Hospice Malta se tkun qed torganizza b'riżq tant persuni fil-bżonn. Maratona li se tkun qiegħda tixxandar fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni lokali kollha. Net News tkellem mal-kap tar-relazzjonijiet pubbliċi ta' Hospice Malta Andrew Zammit li spjega kif Hospice Malta qed taħdem sabiex tlesti l-proġett ta' St. Michael's Hospice u dan isir realtà. Proġett li se jwassal sabiex għall-ewwel darba l-hospice ikollu l-ewwel kompless għas-servizzi tal-kura paljattiva. Huwa ta' importanza nazzjonali li dan il-proġett illestu kemm jista' jkun malajr. Target tagħna huwa lejn Marzu tas-sena d-dieħla għal daqsant biex nilħu l-obbligazzjonijiet finanzjarji kollha, apparti l-għajnuna li diġà rċevejna mingħand ħafna entitajiet, hemm bżonn iktar għajnuna għaliex fadal l-aħħar ftit finanzjarjament biex inkunu nistgħu inlestu dan il-proġett. Bħalissa xogħol miexi u miexi ġmielu, però naturalment mingħajr is-sosten tal-pubbliku anke finanzjarju ma naslux. Ġifieri huwa importanti ħafna li nhar il-Ħadd 26 ta' Ġunju dak li jkun jista' jagħti xi ħaġa żgħira kemm żgħira dejjem hija apprezzata u bżonn juża ħafna. Andrew Zammit kompla jispjega x'se jkun fih dan il-kumpless il-ġdid fejn qal li fih se tkun qed tingħata l-kura ta' matul il-ġurnata inkluż il-kura fil-komunità iżda mhux biss. Kif se jkun hemm ukoll is-servizz tal-inpatients. Tiġifieri fejn pazjenti bl-iktar mard serju, bl-iktar fl-istadji l-iktar avvanzati tal-marda tagħhom jistgħu jiġu għal ftit ġranet jew ġimgħat skont il-bżonn ta' kull każ individwali u jieħu l-għajnuna kollha li jkollu bżonn mingħand il-hospice u mingħand professjonisti oħra. Wasaħa illi l-għajnuna tal-poplu llum taf issarraf mhux f'għajnuna għal għada imma għajnuna immedjata għal minu verament bżonna. Laqstant appella għas-sens ta' altruiżmu karatteristika ewlenija tal-poplu Malti u Awċi. Andrew Zammit irringrazzja l madwar 260 volontarji li għajnu lil-hospice u nsista li fil-waqt li huwa importanti li ngħinu lil-hospice nhar il-Ħadd l-għajnuna tista' tmur lilin mill-maratona tas-26 ta' Ġunju. Kif niċċaqalqu għal post il-ġdid, għall faċilità l-ġdida, se jkollna bżonn iżjed u iżjed volontira li jgħinu l-hospice b'ħafna modi differenti. Naturalment inħeġġeġ lil dawk li qegħdin jarawna jidħlu fil-website tagħna u anke jaraw u jesploraw is-sezzjoni dwar il-volontarjat li għandna. Hemmhekk wieħed jista' jagħti daqqatejt bla dubju. Fost il-miet ta' persuni li qrabathom ġew bżonn is-servizzi ta' Hospice Malta kien hemm ukoll il-kantanta Mojra Stafraċ illi sfortunatament f'temp ta' sena tilfet kemm lill-ġenituri tagħha kif ukoll lir-raġel tagħha Chris. Jiena għaddejja minn żmien diffiċli, ġifieri għax f'sena tfint l-omm il-missier u l-Chris, jien umana bħal kulħadd. Hemmhekk il-hospice daħlet u daħlet beħġara. Francesco Catania, Net News.